Dawn huma l-ewwel filmati minn il-baħar fi Dwejra, filmati li juru dak li fadal minn dik li kienet it-tieqa ta' Dwejra. Wara r-riħ qawwi ta' matul il-ġimgħa li għaddiet li wassal ukoll biex tikrolla t-tieqa, Raniero Borg Bu Għaddas illum waslilna dawn il-filmati minn il-baħar. Raniero kien akkumpanjat minn sħabu John Zammit u Richard Schembri. Hemmhekk sabu ħafna biċċiet ta' blat fuq xulxin. Meta taram, tuqata. Tajt vera ma daw hekk vera ma hekk ma dixem Dwejra tara dak il-biċċiet kollha kbar hemm boulders kbar. Kollu kien abjad għadu il-ġebel, il-ġebel tal-Franka nkisser mxaqqaq u hekk ta'. U jibdew minn 7 meters, hemmhekk tara tara il-blat inkisser mfarrak. Umbat 25 meters, sa 42 meters, u nżenna sa 42 l-lum. Umbat iżjed fil-fond, tara x-xorta tara il-blat għadu nkisser hemmhekk. Din l-unika parti li baqgħet sħiħa, il-parti l-minduda tat-tieqa ta' Dwejra. Kien hemm il-biċċa ta' fuq li għadha bil-ħaxix hemmhekk waħħal magħha. Fejn kienu qed jirfsu n-nies. Eżatt, fejn kienu qed jirfsu n-nies hija fix-xifer tagħha tax-xifer tagħha. Il-pilastru tat-tieqa huwa kważi totalment imkisser. F'dawn il-filmati qed tidher il-parti li x'aktar xċediet u li kkawżat it-tiġrif tat-tieqa ta' Dwejra. Raniero jirrakkonta kif sa xahar ilu fil-parti fejn illum hawn id-diżastru biċċiet ta' blat kullimkien kien qed jodos u ż-żona kienet totalment differenti. Komazzjoni konna hemmhekk u dorna mal-pilastru komazzjoni, kont mal-pilastru u naħa minnhom kien diġà beda biċċiet minnhom daw u taraħ qed jitfarrak isu ġebel tal-Franka kien. Il-biża' ta' ħafna qaddasa kienet li kawża tat-tiġrif tat-tieqa seta' kienu kkawżati xi ħsarat fuq il-Blue Hole. Iżda Raniero għallilna li wara li niżel jodos jidher li l-Blue Hole għadha fl-istess kundizzjoni. Il-biża' tagħna li iżjed tad-divers kienet il-Blue Hole. Il-Blue Hole, l-arkata anzi ma tmissirx għadha ntatta. Aktar filmati minn il-baħar fi Dwejra tistgħu issegwuhom fuq is-sit netnews.com.mt.